Il-qdusija tiegħu il-Papa Franġisku jista' jżur lil Malta wara l-Għid il-Kbir li din is-sena se jaħbad fi 17 ta' April. Dan qalu l-ġurnalist u Vatikanista Andrea Gagliarducci fuq is-sit Taljan Aċi Stampa. F'artiklu li taħarsa lejn il-vjaġġi apostoliċi li mistenni jagħmel il-kamp tal-Knisja Kattolika matul din is-sena, intqal kif il-Papa Franġisku kellu jżur lil pajjiżna fil-festa tal-Pentekoste fl-2020, iżda minħabba l-pandemija din iż-żjara kellha tiġi posposta. Dan il-vjaġġ lejn pajjiżna żgur li qiegħed fuq l-aġenda tal-Papa Franġisku e kif okkażjonijiet differenti dejjem għamel referenza għal din iż-żjara. Bl-aħħar waħda tkun fil-laqgħa li kellu mal-Prim Ministru Malti Roberta Bella fil-Vatikan, fejn b'mod uffiċjali kien intqal li din iż-żjara tant mistennija mill-Maltin u mill-Lawċin se ssir din is-sena. F'Settembru li għadda mbagħad il-Papa stess kien ikkonferma l-interess tiegħu li jżur Malta, fejn fuq Radju Spanjol saħaq li l-għażla tiegħu biex jagħmel il-vjaġġi apostoliċi huma pajjiżi żgħar. Is-suċessur ta' Petru fix-xhur li għaddew żar lil Ċipru, l-Ungerija, l-Slovakkja u l-Greċja. Iżda żjara apostolika li żgur se tibqa' markata fl-istorja tad-dinja hija dik li l-Papa għamel fl-Iraq f'Marzu li għadda. Minkejja li salum il-ġurnata m'hemmx dati uffiċjali, il-kuntatti bejn l-awtoritajiet Maltin, dawk ekleżjastiċi u Santa Sede dwar din iż-żjara ma waqfux. Bil-President ta' Malta George Vella jgħid li l-interess tal-Vatikan dwar dan baqa' hemm. Il-Papa Franġisku se jkun it-tielet Papa li jżur pajjiżna wara darbtejn b'mod uffiċjali mill-Papa Giovanni Paolo II u darba mill-Papa Benedittu XVI. Intant, is-sit Aċi Stampa żied isemmi aktar żjarat li l-Papa Franġisku wera interess li għamel matul din is-sena, fosthom fl-Ukrajna, is-Sudan u r-Russja. Il-Kap tal-Knisja Kattolika jixtieq jattendi wkoll laqgħa storika bejn il-mexxija ta' reliġjonijiet tradizzjonali f'Settembru li ġej, fejn għaliha mistenni jkun hemm il-Patriarka ta' Mosca.